il diskors tal prim ministru fil-Parlament kien ta' dizappunt minn flok id-defenda l-poplu għabela ba' jid-defendi l-barrani. Sosna dan il-Viċikap tal partit Nazjonalista l-Eksperiċi Kalaxxone kif il-ġimma għara nofsenar indirizza konferenza tal-Aħbarijiet fl-imkien deputati parlamentari nazjonalisti Rebecca Borch u Darren Karabotte fejn fakru kif il-ħamis fil-ħaxija Roberta Bella kważi spiċċa prezenta divisa li seta' mill Stuart Healthcare fl-appell. el eksperi ċi kalla xoni sostna li inspiegabilment waqt diskors twil tal-Prim u għabba jiddefend il Stuart Healthcare u deskrivi bħala serja minn kajja sentenza tal-qorti. Wasaħ illi Roberta Bella ftaħar illi Stuart etħal dejn li għandhom mal bank BOV investiment il-li sar minn flus ta' bank lokali u bid-dejn imħallas minn flus il-gvern. Etħal suħlura il-loan minna mil-gvern malti, għati nħal-sudura dura mil-flus li għati il-gvern. Mela kull argument li tisimaw, illi t sjuward jgħamilom nis deċenti li għati njonoraw l-obligi taħħom. Għalix għati nħalsu dura l lown ifakkarna bis li dan l-investiment barra, ma kien investiment barra xej, li f-investiment bi flus ta' bank malti li għati jitħallas bil-flus tal-gvern malti. Deputat nazjonalista Rebecca Borġ spiegati il-li fil-waqt li Roberta Bela jtisħa il-li l-gvern mux responsabli fi sentenza taħħal urti u rejt il-li b'intenzjoni il-gvern heba l-obligi dovuti minn Vitals il-lum Stewart meta prezenta l-kontrat fil-parlament. Obligi il-li anke l-urti għarfet il-li libda minnum maġow onorati fostum 50 sodda ġdida fil-sptar karin bini ta' sptar ġdid fawdex u turizm bets fil-sptar salluqa. Kina il gvern li jgħamel diversi emendi għal-kontrat oriġinali li l-qorti u koll għalet naqsu id-drittijiet tal-gvern. Li kienu, u l-qorti għalet għadi, għal beneficju ta', ta siwert li fisser, li mux iċ-ċittadin i-benefica minn dawn l-amendi li għamel il-gvern, kif nista' unajdu li mwish responsabli. Il-qorti u koll kienet jemħazba kif il-gvern għal kontrat pubbliki da' stant fuq il-gvern il deputat nazjonalista Deren Karabot faħar il-ħidma tal-ġurnali Stephen Sa li grazzi għal-ħidma kontinwa taħħom samil mill bidu net tal iskandlu bide fil-publiku s u fl imkienu u kol ma l su l-Assoċazzjonijiet. il-li wara kundanna wara l tal-Auditor Generali il-Gvern kallu diversi opportunitajiet biex jamel laħjar la favur il-familji Maltin u uċin. Iżda minn flok il-li bqaj id-defend il-Sewert il-li bqaj għatijom il-miljoni ta' euro anke fl-ħar budget fejn kull deputat laborista i favur għanna grupp parlamentari laburista ġdid, in inverted commas, illi reġa approva pagamenti fil-budget li għadda bil-weda ta' ċertezza u stabilta li għarafti ċur saret inċertezza u instabilita. U dik il-realta, illi l-birax kienem opportunita li l-gvern laburista seta jihul pass illi jikkundanna il-passat laġirtijaw, pero għazel illi jikun l-avukat ta' stewards u Vitals. U ma il il partit Nazjonalista kundanna l ġir ta' Roberta Bella u ħed sabiex jieħu n l-familji u ħaddiema mal-tin